Rapport ippubblikat fuq il-faċċata tal-Gazzetta Kulħadd jispjega kif, skont sorsi fil-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-partit Bernard Grech għażel li ma jgħidx il-verità kollha dwar id-djun tal-partit sabiex in-nuqqasijiet ma jiġux assoċjati ma' tmexxija tiegħu. Iżda ma' 3 snin kemm dam fil-kariga il-predeċessur tiegħu, Adrian Delija, qabel tqaċċat minn postu f'Ottubru tal-2020. Jirriżulta li l-ġimgħa li għaddiet, il-kap Bernard Grech ma kienx onest mal-Kunsill Ġenerali tal-partit tiegħu stess meta ħabbar iċ-ċifra ta' 32 miljun euro dejn. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li meta indirizza lill-ogħla organu tal-partit tiegħu bħallum ġimgħa, Bernard Grech għażel li ħalli barra is-somma ta' madwar 8 miljun euro oħra dejn ta' ċedoli mill-iskema imnedija mill-predeċessur tiegħu Simon Busuttil fl-2017 u wkoll li max li l-partit irid iħallas fuq dik is-somma. Wara d-dikjerazzjoni ta' Bernard Grech dwar id-dejn tal-Partit Nazzjonalista, f'tal-pjetà bdiet tiġri l-kelma li ċifra msemmija ta' 32 miljun euro ma kienx veritiera. Il-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija, speċjalment dawk li appoġġew il-ħidma ta' ġbir ta' fondi li kienet iwettaq il-viċi kap Robert Arrigo, irrimarkaw kif il-ftit titjib finanzjarju li kien beda jseħħ sa sentejn ilu sfaxxa fix-xejn mindu feċ fix-xena Bernard Grech, il-mażul tal-establishment. Skont analisti finanzjarji, fil-waqt li taħt Adrian Delija sitwazzjoni kienet bdiet ġejja għall-aħjar tant li l-partit kien irreġistra bilanċ pożittiv, issa li d-dejn huwa id-doppju tal-valur tal-proprjetà li għandu lanqas il-bejħ tal-gażini ma jidher li jista' jkun biżżejjed biex il-Partit Nazzjonalista jiġi finanzjarjament vijabbli. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li fil-waqt li l-kap tal-partit ġimgħa ilu rid jagħti stampa tas-sitwazzjoni prekarja li jinsabu fiha bl-iskop li naffar kull kompetizzjoni fit-tellieq għal kariga ta' kap xi ħaġa li rnexxielu jagħmel, żamm misturin miljuni oħrajn biex ma jikxifx il-fatt li fi żmienu il-problemi finanzjarji splodew.